Il-Ministru Edward Cicluna sar l-ewwel Ministru tal-Finanzi fl-Unjoni Ewropea li ngħata daqqa ta' ħarta mill-Kummissjoni Ewropea meta kkummentat dwar il-ħasil tal-flus f'pajjiżna. Dan meta l-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Vera Jourova qalet lil The Financial Times li l-Kummissjoni se tkun qed toħroġ opinjoni formali dwar x'azzjoni għandha tittieħed minn Malta wara li l-FIU baqa' ma ndirizzax it-tħassib tal-Awtorità Bankarja Ewropea f'Lulju li għadda. Fi stqarrija ffirmata mill-kelliem għall-Finanzi Mario De Marco u l-kelliem għas-Servizzi Finanzjarji Kristi De Bono, il-Partit Nazzjonalista qal li hu ċar li l-Kummissjoni Ewropea ma kinitx impressjonata bil-mod kif l-awtoritajiet Maltin qed jiġġieldu l-ħasil tal-flus. Dawn l-awtoritajiet fosthom l-FIU jaqgħu taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Edward Cicluna. Iżda minkejja tentattivi tal-Ministru tal-Finanzi biex jagħti verżjonijiet differenti, l-Unjoni Ewropea qed tkompli tinsisti li se tipproċedi bl-azzjonijiet legali kontra Malta biex issalva l-interessi tal-pajjiżi membri. Il-Partit Nazzjonalista lenka rekord negattiv tal-Ministru Edward Cicluna, partikolarment meta permetta li l-awtoritajiet regolatorji tilfu l-indipendenza tagħhom li l-awtoritajiet baqgħu ma ħadu l-ebda azzjoni kontra l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Kembri li żewġ uffiċjali tal-FIU tneħħew mill-FIU mingħajr l-ebda raġuni valida fosthom Jonathan Ferris li kien qed jinvestiga l-iskandli tal-Bank Pilatus u kif is-sit tal-istess Bank Pilatus qed jiffaċċja akkużi serji fl-Istati Uniti. F'każ wara ieħor il-Ministru tal-Finanzi ma rnexxilux jonora l-weda li jagħmel li jservi l-pajjiż. Minflok hu għażel li jipproteġi lil sħabu fil-Kabinett minflok l-interessi tal-pajjiż jew is-setturi li suppost qed iservi temmet tgħid l-istqarrija.